Bil-manifest elettorali tal-Partit Laburista f'pajjiżna se jkunu qed jinħolqu 50,000 impjieg għal 5 snin li ġejjin. Saħaq dan il-Prim Ministru mmexxej Laburista Robert Abela waqt dibattitu politiku ieħor fil-kampanja elettorali quddiem l-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu. Anke mill-analiżi ekonomika ta' dak il-miżuri qed naraw bħala impjiegi l-implementazzjoni tal-manifest elettorali se tkun qed tfisser sa 50,000 impjieg iżjed ġewwa pajjiżna. Affaċċjat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, Dr. Abela rrimarka l-għajnuna kbira li tal-Gvern tul il-pandemija waqt li fl-istess nifs il-kap Nazzjonalista kienet jgħajjed biex il-pajjiż imur l-elezzjoni. Kien għalmet inti bdejt tgħidilna iġri noħorġu mill-pandemija ħammorru għall-elezzjoni. Aħna konna l-darba darbtejn qegħdin inqasmu l-vouchers. F'Ġunju tal-2020 inraħsu il-fuel dak li għamilna aħna tajna inċentivi fuq il-kirjiet tan-negozji. Ħallasna parti mill-kont tad-dawl tan-negozji. U tgħidli stajna ma għamilniex dak kollu konna nibqgħu b'surplus. Mela ma stajniex imma llum taf x'kien ifisser kieku kullum din laqgħa ma saritx. Fid-dibattitu tal-Kamra tal-Kummerċ il-Prim Ministru Robert Abela rrimarka l-piżijiet tal-ESG li jrid jitfa' Bernard Grech fuq in-negozji fi żmien tal-kupru mill-pandemija. Well inti f'kuntest ta' pandemija partikolarment tal-kupru ekonomiku b'dal isfidi ġodda li għandna tissuġġetta tnaqqis fit-taxxa għal dal-piżijiet li qed issemmi l-Oppożizzjoni. Tinċentiva iva. Jiena iċċitajt u preżentajt studju tal-Kummissjoni, inutli tgħid mu veru xejn, għaliex jien għandi studju kif għandu kulħadd għax huwa pubbliku tal-Kummissjoni Ewropea li jgħidlek li biex tikkonforma ruħek mad-direttiva trid tonfoq 158,000 euro. Minkejja dan Bernard Grech kompla jgħaddas rasu u jinsisti fuq din il-weda. Żgur li l-kriterji ESG fejn intkom allura wkoll se tkun qegħdin tikkontribwixxu għar-responsabilità soċjali kif ukoll għall-governanza dan aħna se nkunu qegħdin ninsistu għalih. Tul id-dibattitu ntmessu wkoll is-suġġett tad-deficit f'pajjiżna, speċjalment quddiem il-kritika tal-Partit Nazzjonalista li Gvern Laburista berbaq il-flus. Flus li ntużaw biex iżommu l-ekonomija fuq saqajja u jiġu salvati l-impjiegi. Hawn Dr. Abela staqsa mistoqsija sempliċi lil kap tal-Partit Nazzjonalista li nqabad mhux infurmat. Nitkellem bin-numri. Kemm huwa l-deficit bħalissa sur kap tal-Oppożizzjoni taf? Inti tippress li qed tagħmel taf sew kemm id-deficit għax irdupjajtu d-deficit inti. U ħanajdlek għal xi xax konna ma' nies. Ħansemmilek ċar aħna għandna target ambizzjuż li fis-sena 2024 naslu għal deficit skont id-bassir tal-Bank Ċentrali ta' 3.3%. Mela il-mira hija waħda ċara, imma kemm ma kienx ikun jagħmel sens illi f'mument fejn kien meħtieġ li aħna nassistu lin-nies noqogħdu lura f'Marzu tal-2020 u ngħidu wara għax iridu nibqgħu surplus tinsiex. Aħna konna il-gvern li mid-deficits tagħkom li daħluna f'excessive deficit procedure u li ġabuna bħal Greċja li tant tħobb tiftaħar biha, aħna ħriġna lill pajjiż minn excessive deficit procedure u ġibnieh f'surplus.